Daniel Vella isellem lill-partitari, l-membri kollha ta' din is-soċjetà fejn f'isem is-Soċjetà Sant'Elena l-banda Duke of Connacht's Own nilqgħukom għal dana il-programm speċjali marbut mal-Festa ta' Santu Kruċ, oħjar il-Festa ta' Sant'Elena, kif wieħed jista' jinnota li din is-sena kien imiss is-soċjetà tagħna l-banda Duke of Connacht li kienet ser takkompanja dalodu mal-purċissjoni bil-Vara Maestuża ta' Sant'Elena kapolavur ta' Salvatore Bsajla. Iżda minħabba s-sitwazzjoni kif inhi f'pajjiżna ġew mħassra il-festi kollha mhux biss il-Festa ta' Santu Kruċ iżda il-festi kollha. Kienet anke il-banda tagħna li fawwissu kieku l-festa saret kienet ser tippreżenta l-programm vokali u strumentali li jsir lejlet il-festa kien imiss il-banda Duke of Connacht din is-sena. Il-marċ il-kbir tal-ġimgħa kien hemm ħafna preparamenti għal dana il-marċ tal-ġimgħa l-aħħar ta' tridu u anke l-marċ tal-ofsinhar f'jum il-festa. Intant f'dan il-programm bil mal-kumitat ta' din is-soċjetà qed jittella dana il-programm fil-jum tal-Festa ta' Santu Kruċ, illum 3 ta' Mejju. Ftaħt permezz tal-innu Marċja Santa Elena, innu sabiħ ħafna ta' Surmast Miruzzi, miktub fl-1928. F'dan il-programm ser nippreżenta feature dwar l-istorja ta' din il-banda. Il-banda Duke of Connacht li din is-sena qed tfakkar il-155 sena mill-ewwel banda f'Birkirkara. Fil-waqt li mbagħad ser nisimgħu għażla sabiħa ta' innijiet tal-purċissjoni u diversi marċi prijúżi ta' surmastrijiet marbuta mal-istorja tal-banda Duke of Connacht. Fosthom is-surmast preżenti Maestro Aurelio Belli, is-surmast Rodrik Buġeja, kif ukoll is-surmast Andrew Colero, il-maġġur Anthony Aquilina u s-surmast Emanuel Brinkat. Ser nagħdu żda għal feature li tratta fuq l-istorja ta' din l-ewwel banda f'Birkirkara, is-Soċjetà Sant'Elena, il-banda Duke of Connacht's Own, il-kitba ta' Charles De Bono, Omar Colero, kif ukoll jien Daniel Vella. Kienet is-sena tal-1865 meta twaqqfet l-ewwel banda fir-raħal tagħna f'Birkirkara bl-isem Soċjetà Filarmonika Sant Elena. Dan seħ wara li xi ftit snin qabel is-Sur Carn Born bedejati l-ewwel lezzjoni tal-mużika. Wara kien magħżul is-surmast direttur Tomas Gallia biex joħsieb l-allievi u l-bandisti tas-soċjetà u jkompli ħarriġhom sabiex ikun jista' jaqqat il-banda. Fl-1880 il-banda kienet magħrufa bħala Soċjetà Filarmonika di Birkirkara. Mill-arkivi joħroġ ċar li l-ewwel President tas-soċjetà fl-1883 kien il-Prokuratur Legali is-Sur Kostantino Fenek. L-isem tal-banda inbidel għal dak ta' Alleanza fl-1889. Xi bandisti ħallew l-Alleanza u formaw band oħra bl-isem Ċirkola Filarmonika La Stella, banda li baqgħet tiffunzjona sas-sena 1905. Fis-sena 1897 issejħet seduta fejn ġie deċiż l-isem tal-banda minn Alleanza jerġa' jsir Soċjetà Sant'Elena. Fis-seduta tal-każin stess ingħata l-isem Ċirkolo Leone u fis-seduta tas-soċjetà li saret fis-sena 1903 kien deċiż li l-isem tal-banda għandu jkun Ċirkolo Sant'Elena e Filarmonika Duke of Connacht kif għadu magħruf salum il-ġurnata.
Fl-1919 inqala xinkwiet fil-każin billi xi bandisti rridu il-banda taħt idejhom u bagħtu ittru uffiċjali lill-Kumitat Direttiv biex fi żmien ġimgħa jiġi konsenjat lilhom l-okorrent kollu tal-banda u l-mobbli tal-każin. Il-President sejjaħ seduta ġenerali li għaliha attendew 34 bandist minn 45. Għalhekk ġie deċiż li l-ittrajja bla sostanza u bla valur. B'riżultat ta' dan kollu il-mobilija u anke l-oġġetti tal-banda għandhom jibqgħu proprjetà tal-każin. Dawk il-bandisti li ma qablux ma' din id-deċiżjoni telqu mis-soċjetà u fetħu każin ġdid bl-isem Sant'Elena, każin li għadu jiffunzjona sal-lum il-ġurnata. Fis-sena 1937 is-soċjetà daħlet fil-każin il-ġdid fit-Triq il-Wied, bil-qabel il-każin kien fil-Pjazza Sant'Elena. Is-soċjetà tiftaħar bir-raġun li dejjem kellha sulmastriet diretturi mill-aqwa fil-banda. L-ewwel sulmast kien Maestro Tommaso Gallia, sulmastriet oħra kienu Antonio Micallef, Kavallier Raffaele Ricci, Giuseppe Tufinio, Salvatore Mallia, Kavallier Alfred Piher, Ferdinando Camilleri, Francesco Xwireb, Vincenzo Costa, Filippo Ciappara, il-Maġġur Anthony Aquilina, Caramel Brincat, ibnu Emanuel Brincat, Andrew Colero, Rodrik Buġeja u s-sulmast direttur ta' din il-banda Maestro Aurelio Belli. Matul is-snin is-soċjetà firxet il-ħidma tagħha f'kull qasam, kemm fil-Festa ta' Sant'Elena bis-sem prinċipal tal-banda u l-ferat fiħdana fosthom taż-żgħażagħ, fera attiva li twaqfet fis-soċjetà fl-1990 u l-Kummissjoni Tik li taħdem ħafna u tella wirjiet mill-aqwa speċjalment fi żmien tal-ġimgħa mqazza. L-istorja tal-banda meta tħares lejn dawn il-155 sena minkejja d-diffikultajiet dejjem kienet it-tmun eżemplari mill-aqwa fil-mużika u fl-arti. Soċjetà glorjuża li sa mill-bidu tagħha kull mument ta' ġrajiet feliċi u ta' glorja minsuġa bħal kuruna randija midmuma werqa tistriħu żejjen is-soċjetà tagħna. Soċjetà Sant'Elena, Banda Duke of Connacht, soċjetà kburija għax dejjem kienet u għadha tibqa' omm il-banet Karkariżi sa mill-1865. Dak kien feature li kien jitratta l-istorja tal-banda tagħna, s-Soċjetà Sant'Elena l-Banda Duke of Connacht. Fl-isfond issa l-innu għal-qalb il-membri u l-partitari tal-każin tagħna, l-innu Marċ Sant'Elena tas-Sulmast Raffaele Ricci. U f'din l-ewwel parti ta' dan il-programm ser nisimgħu għażla tal-nijiet proċessjonali mill-compact disc tas-sena 2010, recording li sar taħt it-treġġija tal-ex-sulmast Andrew Colero. Tajjeb ngħid li
F'din is-CD tal-inijiet tal-purġissjoni insibu wkoll l-innu di Gloria a Santa Elena ta' Surmast Tommaso Gallia miktub fl-1873 kif ukoll l-elogju il-Santa Elena ta' Surmast Mikpi Roni da Battista versi ta' Charles Mifsud. U l-ewwel innu tal-purċissjoni li ser nisimgħu f'din il-parti huwa mill-pinna tal-istess maestro Tommaso Gallia, l-ewwel surmast li kellha din il-banda. L-innu proċessjonali it-18 ta' Wissu.
dak kien innu tal-purċissjon li jinsab fl-arkivi tal-banda Duke of Connacht mill-pinna tal-ewwel surmas direttur maestro Tommaso Gallia. Innu li jinsab irrikordjat fis-CD tal-Festa tas-sena 2010. Ser nisimgħu issa mill-ewwel CD tal-niet tal-purċissjoni maħruġa wkoll mis-Soċjetà Santalina l-banda Duke of Connacht għal darb'oħra taħt it-treġġija tas-surmast Andrew Colero, ex-surmast tal-banda. Dan ukoll huwa recording tajjeb ħafna b'diversi inniet tal-purċissjoni ta' surmastrit li mexxew din il-banda fosthom tal-kavallier Maestro Raffaele Ricci. L-innu proċessjonali irrikordjat in-numru 4, Marcia Speranza. Kompożizzjoni mill-isbaħ tal-ex master tal-banda Duke of Connacht, Kavallier Raffaele Ricci, mek smajna l-innu proċessjonali Marcia Speranza. Hawnhekk ta' min isemmi li fdin l-ewwel CD tal-innijiet proċessjonali
maħruġa mill-banda Duke of Connacht's Own ta' Birkirkara, insibu wkoll li ġie rekordjat l-Inno di Gloria a Santa Elena tal-istess maestro Ricci u versi tal-kanonku Dun Juan Buġeja. Ser nisimgħu għal darb'oħra mit-tieni CD tas-sena 2010. Ser nisimgħu innu sabiħ ħafna, innu tal-proċessjoni miktub mill-maħbub Mikpesur Mast Ronnie de Battista. L-innu proċessjonali Sant'Olenio. Jiddiriġi għal darb'oħra l-Eksur Mast maestro Andrew Colero. Tislima wkoll mill-qalb f'dana il-programm speċjali mtella mis-Soċjetà Santa Elena l-banda Duke of Connacht illum il-ħadd 3 ta' Mejju jum il-festa ta' Santu Kruċ, hekk kif din il-banda din is-sena kien imissa tuħu seme fil-purċissjoni bil-vara majestuża ta' Santa Elena mat-toroq ta' Birkirkara, hemmhekk smajna l-innu tal-purċissjoni meħud mis-CD tas-sena 2010 miktub mill-Mikpesur Mast Ronnie de Battista l-innu Sant'Olenio. Nek tajjeb ngħid li f'din is-CD
Jinsab ukoll irrekordjat l-elogju il-Santa Lena miktub mill-istess Maestra de Battista u versi ta' Charles Mifsud. U se nkun qed nagħlaq din l-ewwel parti ta' dan il-programm permezz ta' innu sabiħ dedikat il-Santa Lena miktub mis-Sur Master Giuseppe Caruana. Għal darba oħra l-banda Duke of Connacht diretta mill-ex Sur Master Andrew Colero. Hemmhekk smajna innu Santa Lena tas-Sur Master Giuseppe Caruana. U ser nisimgħu issa għażla ta' marċi Blues mir-repertorju ta' din il-banda u nibda bil-Marċ Blues tas-Sur Master Direttur ta' din il-banda Maestro Aurelio Belli. Dan huwa l-Marċ Diana, marċ rekordjat mill-banda Duke of Connacht fis-set tal-Marċ il-ġodda Festa Santa Lena 2011 taħt it-treġġija tal-ex Sur Master Rodrik Buġejja.
Dak kien il-Marċ Deana tas Sur Master Direttur Maestro Aurelio Belli, irrikordjat fis-sena 2011. Ser nisimgħu issa Marċ tal-ex Sur Master ta' din il-banda, il-maħbub Sur Master Maestro Emanuel Brinkat, Tislima mill-qalb. Marċ li jinsab irrikordjat fis-set tal-Marċ il-ġodda tas-sena 2015 għal darb'oħra taħt it-treġġija tal-ex Sur Master Rodrik Buġeja.
dak kien il-marċ tal-ex Mast Emanuel Brinkat, il-banda Duke of Connacht għamlet diversi suċċessi taħt id-direzzjoni tal-maestro Brinkat, fejn hemmhekk smajna il-marċ Tislima mill-qalb mis-CD tal-Marċi Brjużi tas-sena 2015 hekk kif is-soċjetà tagħna kienet qiegħda tiċċelebra il-150 sena mit-twaqqif tagħha, recording li sar taħt it-treġġija tal-ex Mast Rodrik Buġejja. U mill-pinna tal-istess maestro Rodrik Buġejja sar nieħu issa mis-CD tas-sena 2013 il-marċ Matthew u David.
recording li sar taħt it-treġġija tal-istess kompożitur maestro Rodrik Buġeja bil-marċ li smajna ir-rekordjat in-numru 1 Matthew u David. Ser nieħu issa l-compact disc tas-sena 2009 marċ tal-maħbub l-ex rimast direttur tagħna maestro Andrew Colero. Din huwa l-marċ Per bandiera safra u ħamra.
Hemmhekk smajna wieħed mill-marċi l-kbar li jinsabu fl-arkivi ta' din is-soċjetà mill-pinna ta' wieħed mis-sulmastrijiet li mexxa babilta kbira il-banda Duke of Connacht, Maestro Andrew Colero, il-marċ per bandila safra u ħamra irrikordjat minn din il-banda fis-sidi tal-marċ il-ġodda tas-sena 2009. Ser ngħaddi issa għal-marċ tal-maġġur Anthony Aquilina, surmas ieħor li ħalla timbru kbir fl-istorja tal-banda tagħna fil-qasam tal-marċi popolari. Din huwa l-marċ Come on the Stripes u dan il-marċ ser ninkludih hekk kif din is-sena 2020 qegħdin ukoll infakru l-20 sena mill-ewwel kampjonat li kien mirbuħ mit-tim ta' Birkirkara. Din kienet ġrajja monumentali fil-qasam tal-istorja ta' Birkirkara hekk kif it-tim tal-futbol ta' Birkirkara rebaħ dan l-ewwel kampjonat fil-Premier Division. Ħafna minnkom bla dubju jiftakru dawn il-momenti kbar ta' ċelebrazzjonijiet li saru fil-wiet ta' Birkirkara u komplew sassijat bikrin ta' filgħodu. U għalhekk tajjeb li nisimgħu dan il-marċ Come on the Stripes li aħna kburin li ħareġ u kien imżanżan mill-banda Duke of Connacht u llum il-ġurnata anke jinsab fis-settijiet tal-marċi brjużi ta' diversi banet Maltin u Għawċin. Mill-pinna tal-maġġur Anthony Aquilina surmas tal-marċi Maltin, Come on the Stripes.
U kif illum huwa it-3 ta' Mejju jum il-Festa tas-Salib jew aħjar il-Festa ta' Santu Kruċ, tajjeb li issa nibda nagħlaq dan il-programm fejn ser nisimgħu iżda l-elogju il-Sant Elena, elogju mill-Lisba miktub mill-Mikbi Surmast unselmu l-memorja tal-Maestro Ronald de Battista. F'dan il-programm diġà smajna innu proċessjonali ta' Surmast de Battista, elogju o Sant Elena meħut mill-compact disc recording live minn Akkademja Vokali Strumentali li tellet b'mod stupend mill-banda Duke of Connacht fl-okkażjoni tal-50 anniversarju tal-Bażilika Elenjana taħt it-treġġija tas-Surmast Andrew Colero. O Sant Elena, elogju tas-Surmast Ronda Battista, il-versi ta' Charles Mifsud flimkien mal-banda Duke of Connacht ser nisimgħu it-tenur Brian Cefaj flimkien mal-kor Amadeus Chamber Choir immexxi mill-istess Maestro Cefaj. Thank
Meta nisimgħu dana il-kapolavur ta' mużika imżanżna mill-banda Duke of Connacht, verament għandna biex niftaħru u għandna biex ukoll nozzu din il-mużika illi ħallew is-sulmastrijiet tagħna bħalma ħalla is-sulmast Ronnie De Battista. Il-versi ta' Charles Mifsud, Elogio o Santa Elena minn Akkademja Vokali Strumentali li tellet fl-okkażjoni tal-50 anniversarju tal-Bażilika Elenjana taħt it-treġġija tal-ex-surmast Andrew Colero. Mill-pinna tas-surmast Andrew Colero ser nisimgħu innu li wkoll kien imżanżan fl-istess Akkademja Vokali Strumentali. Innu 50 sena Bażilika. Flimkien mal-banda ser nisimgħu il-kor Omna Marija Reġina tal-Paċi. Dak kien innu 50 sena Bażilika miktub mis-surmast Andrew Colero flimkien mal-banda minn Akkademja Vokali Strumentali li tellet kif semmejt fl-okkażjoni tal-50 sena tal-Bażilika Elenjana smajna l-kor Omna Marija Reġina tal-Paċi. Ser nisimgħu issa innu ieħor, innu Marġ 150 sena banda. Innu li kien imżanżan fl-okkażjoni tal-150 sena mit-twaqqif ta' din l-ewwel banda Kalkariża fis-sena 2015 taħt it-treġġija ta' ex-surmast ieħor li wkoll ħalla timbru ta' suċċess mal-banda tagħna, Maestro Rodrik Buġejja.
dak kien innu marċ 150 sena banda miktub mill-Exul Mast Rodrik Buġeja. U bix-xira nisimgħu issa innu marċ Santalina miktub mill-Exul Mast Maestro Kavallier Raffaele Ricci. U bekkina wasalt fit-tmiem dana il-programm speċjali marbut mal-Festa ta' Santu Kruċ. Dan kien programm imtella mis-Soċjetà Santalina l-banda Duke of Connacht's Own. Grazzi ħafna l-President, Sur Chris Mikallef, kif ukoll ħabib tiegħi Sur Eric Buzutil, grazzi tal-koordinazzjoni tagħkom. Dan il-programm kien possibbli wkoll għal Marġifa Studios, preżentazzjoni tiegħi Daniel Vella, membru onorarju ta' din is-soċjetà. Smajna feature li kien jitratta l-istorja ta' din il-banda kif ukoll in-nijiet tal-purċissjoni u marċi briużi mir-repertorju ta' Sur Mastriet li kellha din il-banda Karkariża. U bix-xieraq intemm issa permezz ta' l-innu tal-banda kompożizzjoni tal-Exul Mast Carmel Brincat.